Qatt ta' kumpaniji Maltin mhux biss qed jaraw suċċess fi gżiritna, imma wkoll qed iduru madwar id-dinja jesponu u jxerdu l-prodotti tagħhom. Rappreżentanti minn żewġ kumpaniji li ftit ilu kienu qed jesebixxu x-xogħol tagħhom fil-Brażil waqt il-fira tas-Sigma, kumpanija oħra Maltija bl-akbar suċċess internazzjonali, spjegawlna proprju dak li qed jesperjenzaw attwalment fl-iżvilupp tagħhom. Clayton Xwiereb li ilu jopera l-kumpanija tal-Kafè Lot 61 ibbażata f'Malta għal dawn l-aħħar 8 snin, spjega kif illum bir-rata ta' kobor li qed jesperjenzaw ta' sekwiet jintalbu biex jieħdu sehem f'avvenimenti li lin minn xtutna biex jgħinu kumpaniji barranin jattiraw in-nies lejhom. Fil-fatt qallilna li fl-aħħar xhur diġà daru 6 pajjiżi fil-waqt li l-mira hi li jkomplu jespandu jduru pajjiżi iżjed imbeda bħal Ġappun. Waqt li tenna li Malta tibqa' l-bażi tal-operat tagħhom hekk kif il-kafè jissajjar hawnhekk, Xwiereb spjega s-sodisfazzjon għall-kumpanija minn wieħed mill-iżgħar pajjiżi. Nixtieq li nagħmlu events ikbar milli qed nagħmlu diġà, però diġà vera ferħan bli qed nagħmlu. Inħossni vera kburi li qed nagħmlu bħala Malti. U nixtieq li mmorru ġo pajjiżi oħra bħal Korea, Ġapan. Kumpanija oħra li wkoll eżebixxiet xogħolha fil-Brażil hi Molecular Fusion li tieħu ħsieb kemm tiġijiet events ta' kumpaniji u llum daħlu wkoll fis-settur tal-gaming. F'kummenti li għadda d-direttur Eddie Bonello spjega kif ilhom is-snin jipparteċipaw f'Expos fejn l-ewwel bdew f'Londra u llum qed iduru d-dinja fejn żaru Dubai, Rio de Janeiro u Barcellona waqt li qed jimmiraw li jżuru wkoll il-Ġermanja u Ruma. Meta mistoqsi dwar dak li permetta l-kumpanija tikber brata sostanzjali, Bonello wieġeb lis-sigriet u l-investiment. Ninvestu ħafna fin-nies, ninvestu ħafna fil-kwalità u konsistenza. Ħafna dawk it-tlieta jagħmlu l-recipe għall-maġija. U dejjem fil-kwalità. Kwalità li iktar ħaġa importanti. Jekk tnaqqas fil-kwalità mbagħad ir-reputazzjoni tiegħek tonqos. U tem jgħid kif li huma li ġejjin minn Malta b'qis ġeografiku żgħir mhuwiex ta' żvantaġġ dan għax pajjiżna joffri spazju adekwat biex kumpaniji bħal startups jibnu pedament sod.